22 ta' Diċembru 1974 jiftaħ il-Photo City, ħanuta ritratti fil-Belt Valletta. Kien Mario Mintoff ta' 18-il sena li waqqaf dan l-istabbiliment fi triq il-Merkanti wara li uża biċċa minn daru bħala studio fejn kienu jittieħdu r-ritratti. Fl-1987 il-Photo City mexa lejn post ieħor fil-Belt Valletta minħabba li tkun aktar fiċ-ċentru tan-negozji fil-kapitali ta' pajjiżna. Fl-1990 Mintoff kien magħżul bħala l-fotografu uffiċjali waqt iż-żjara ta' Papa Giovanni Paolo II f'pajjiżna. Dan l-episodju kompla jpoġġi l-isem tal-istabbiliment fuq il-lista tan-negozji rispettati. Fl-1996 il-Photo City iddeċida li jimxi ma' żminijiet u introduċa magni ġodda li kienu jippermettu l-iżviluppar tar-ritratti mill-films f'ħin ta' sija biss. Fis-sena 2000 għall-ewwel darba introduċa s-servizzi tal-istampar tar-ritratti diġitali. Fl-2022 Mintoff kien mill-ġdid magħżul bħala fotografu uffiċjali waqt iż-żjara tal-Papa Franġisku f'pajjiżna. Issa lejliet il-miliet nhar l-24 ta' Diċembru, il-Photo City se jkun qed jagħlaq il-bibien tal-ħanut tiegħu. Minflok Mintoff se jibda jipprovdi servizzi komprensivi ta' fotografija u stampar permezz ta' sistema online. Dan kien l-aħħar ħanut ta' ritratti fil-Belt Valletta. One News mar f'dan l-istabbiliment leġendarju fejn tkellem ma' Mintoff. Hawn iddeskriva xi jfissru għalih l-esperjenzi kollha tal-passat mhux lanqas dawk mal-papiet. Dak kienet esperjenza ma ninsejqat. L-għonet l-entużjażmu tas-sorijiet kien kbir. Allora inti qed taraħ viċin tiegħek llum qaddis, ġifieri għandi l-rispetta ta' qaddis. Dawk affarijiet ma tinsihom qatt. Għax mhux faċli kuljum tkun qudiem il-Papa. U nota li dan l-eluq mhux it-tmiem ta' Photo City, iżda pass lejn avvanz teknoloġiku. Islum nbidlet is-sistema allura sal bid-digital rġajna. Online ġifieri, min se ddaħħalni l-belt jagħmlulek ma nistax nagħhom online. Allura issa wasalna biex ninvestu fuq l-online.